BirdLife flimkien mal-Park tal-Majistral fakru l-Jum Internazzjonali tal-Biodiversità billi poġġew 500 biċċa tal-ħwejjeġ u ffurmaw il-Garnija. Il-Garnija huwa wieħed mill-asafar tal-baħar li għandna f'Malta. F'waħda mill-bajjiet prominenti f'pajjiżna tkellimna mal-uffiċjal ta' BirdLife Nicolas Barbara li qal kif għaddej studju dwar dan l-asfur li jgħix fir-reġjun tal-Mediterran. Għal xiex Malta huwa ċ-ċentru tagħha huwa prattikament għandna 10% tal-popolazzjoni tad-dinja tal-Garnija tinsab fil-Gżejjer Maltin. U għandna diversi postijiet f'Malta li huma protetti għalih. Għandek partijiet minn Kemunet, għandek partijiet l-aħrax tal-Mellieħa, ċertu rdumijiet fawdex ukoll. Ġifieri qegħdin nippruvaw anke permezz ta' din l-attività nqajmu iktar għarfien fuq dal-asfur u fuq il-bżonn li nipproteġġuh. Il-koordinatur tal-Park tal-Majistral, Temsin Karwana, qalet kif din l-inizjattiva se tidher fuq stazzjonijiet internazzjonali. Illum il-ġurnata dedikata lill-biodiversità u ġiet fuqna artista mill-Ingilterra u saqsietna rridux nieħdu sem di l-attività biex nikkreaw immaġni ta' speċi importanti għal Malta. Hemm 20 pajjiż ieħor qed jieħu sem.